idħol fakkarni min int il-mara kollox sew int kif int it-tfal kibru iż-żmien itir it-tnejn ixbħuk l-aktar il-kbir għajdli għalix ġejt tard ma ftemniex għasija u kwart insomma issa aħallik mill-kliem id-dawn li tfihja tajjeb kif kien għal dal-lejl bis natik l-imħabba bis-sijat għal dal-lejl bis inta fijak xewqat għal dal-lejl bis ħobni int minn nar għal-fejn għal dal-lejl bis għax il-lejla issa li xtlaqtni minn ġodi rajk jek sejjer talli xejn warajk u iva naf musseni ċejn dak illi sar se jibqa bejnietna tnejn meta titillaq minn hawn għajt il-verità tkun tixtieq tħassarni mill-memorja għad ħsibt fuq x'seta kien kieku int mhux int u jien mhux jien għal dal-lejl biss natik l-imħabba bis-sijat għal dal-lejl biss inta fijak xewqat għal dal-lejl biss ħobni int minn nar għal-fejn għal dal-lejl biss għax il-lejla isma' x'se ngħidlek bidmuħ f'għajnej u leħen nirtot dan li nħoss għalik qed ifarrak is-sinġ qed tiċċarratni bil-mod għal dal-lejl biss natik l-imħabba biss